Botja ta' 303,000 euro mid-Development Planning Fund tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-Komunità Franġiskana rrestawrat il-kunvent tagħha fil-Belt Valletta biex tibda toffri appoġġ lil nies vulnerabbli fost oħrajn bi klabnina kuljum. Dan huwa proġett holistiku, se noffru wkoll diversi servizzi ta' għajnuna psikoloġika, anke ta' hairdressers, anke showers għal dawn in-nies u anke nippreparawhom sabiex xi wħud minnhom ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru għall-Ippjanar Aron Farrugia qal kif dan il-fond qed itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies li se jkollhom ħajja aħjar permezz ta' dan il-proġett. Permezz ta' Development Planning Fund, il-Planning Authority is-sussidjat ammont mill-ispejjeż illi hawnhekk kien hawn bżonn biex dal-post jinbidel f'wieħed illi jilqa' dawn in-nies, imma wkoll qed ħares proġetti oħra ta' postijiet sportivi jew inkella dawk ambjentali biex bekk inkomplu ngħinu il-komunità tal-madwar. Iċ-chairperson ta' dan il-fond, Vincent Kassar, qal li permezz ta' dan il-proġett se tingħata dinjità lin-nies vulnerabbli. Hawnhekk huwa ġojjel huwa post li nbena fl-1880 firka dak iż-żmien u allura huwa parti mill-belt oriġinali u allura meta wieħed jara ir-restawr li sar ikun ferm gburi wkoll li stajna nikkontribwixxu wkoll anke għal dik li hija storja tal-post.